Filmati amatorjali li kienu waslu f'One News aktar kmieni din is-sena kienu juru l-problema ta' nuqqas ta' sodod fl-Isptar Mater Dei li kienet qed twassal biex għadd kbir ta' pazjenti kienu qed jitpoġġew fil-kurituri. Fi frar li għadda l-Ministru Joe Cassar kien qal li l-problema ta' nuqqas ta' sodod hija waħda tax-xitwa. Di l-problema tal-emerġenza tafu hija fix-xitwa. Iżda ftit jiem qabel jibda s-sajf, f'One News waslu filmati amatorjali oħra li juru li l-problema ta' nuqqas ta' sodod għadha qed tippersisti. Il-filmati juru kif il-pazjenti għadhom qed jitpoġġew fuq sodod u stretchers fil-kurituri mingħajr ebda dinjità. One News huwa infurmat li fl-aħħar sigħat kien hemm minn tal-inqas 53 pazjent fil-kurituri Ferja 2 u fil-Pediatric Corridor. Dawn il-filmati jikkuntrastaw ma' dikjarazzjoni tal-Ministru Joe Cassar li x-xahar li għadda mistoqsi minn One News kien qal li l-problema ta' nuqqas ta' sodod naqset sostanzjalment. Meta kellna il-problema tas-sodod u issa naqset sostanzjalment. Min tarif moti fil-Parlament fil-jiem li għaddew, jirriżulta li fl-2010 u fl-2011 l-att ta' pazjenti li tħallew jistennew f'kurituri fl-isptar sakemm instabitilhom sodda kien jaqbes id-9,000.